Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Mill-ħamis l-ewwel ta' frar se tidħol fis-seħħ l-inizjattiva ta' stabbiltà fi 15 il-kategorija ta' ikel li ħabbar il-Gvern ftit tal-jimilu. Inizjattiva li permezz tagħha madwar 450 prodott fi 15 il-kategorija ta' ikel differenti se jaraw tnaqqis ta' mill-inqas 15% fil-prezz tagħhom fuq dak li kien f'Ottubru li għadda. Propju jum qabel il-pubbliku se jbenefika minn dan ir-ross fil-prezzijiet ta' prodotti essenzjali tal-ikel, One News segwa l-aħħar preparamenti li qed isiru mis-sidien u l-importaturi biex jaġġustaw għal din l-inizjattiva l-ġdida. Tkellimna mal-General Manager ta' Interspar Kanid Burġ Karwana li spjegalna tħejjiet li qed isiru fosthom l-emendi fil-prezzijiet tal-prodotti f'din l-iskema. Basically qed jiġri bħalissa qed naqbdu il-prodotti kollha li għaw taħt din l-iskema u qed nibdew nipprajsjaw. Ovvjament qed nistennew informazzjoni dieħla minn ċertu suppliers biex aħna jkollna sada meta tibda l-iskema jkollna prezzijiet kollha din in place bil-prezzijiet li huma skont l-iskema. U spjega wkoll x'għandu jfittex il-pubbliku u jixtri mill-ewwel ta' frar biex jibbenefika minn din l-inizjattiva intiża biex tiġġieled ir-realtà tal-inflazzjoni. Meta jitlu l-klijenti jixtru daw jirdu jfittxu tabella tal-istabilità li juri dak il-prodotti taħt l-iskema tal-istabilità. Hemmhekk ħajaraw il-prezz kif kien u l-prezz kif ġi issa. Minn diversi kategoriji, nista' nsemmi għandek għaġin għandek il-penne u l-ispagetti fejn jidħol ħalib ta' dak li għata fl-iskema, għandek cornflakes, kull tip ta' cornflakes li hu speċifikament cornflakes jaqa' taħt dik l-iskema wkoll. Għandek kafe li jaqa' taħt dik l-iskema wkoll hemm diversi prodotti minn kategoriji differenti. Sa dan it-tant One News tkellem ukoll mal-Ministru Silvio Xkembri, responsabbli mix-xogħol importanti wara din l-inizjattiva. U spjega kif se jum qabel tibda din l-inizjattiva telgħu aktar minn 450 il-ħwienet u l-importaturi li qed jieħdu sehem fiha. Dan huwa il-frott issa nibdew naraw il-frott ta' ħafna ħidma li għamilna f'dawn l-aħħar xhur ħidma li issa nibdew naraw in-numri ta' ħwienet li issa telgħu iktar minn 400 madwar Malta u Għawdex u allura ħajkollok ħafna aktar familji Maltin Mawċin li jgawdu minn dan ir-roħs u jkollhom iktar serħan il-moħħ bl-istabbiltà li qegħdin noffru hawnhekk ukoll fuq l-ikel importat. Il-Ministru fakkar ukoll kif dinja biss waħda mill-miżuri li qed jieħu l-Gvern biex inaqqas l-impatt tal-inflazzjoni. Fost oħrajn semma s-sussidju fil-prezzijiet tal-enerġija, is-sussidju fuq il-ġwies u l-qamħ, iż-żieda fil-paga minima nazzjonali, żieda fil-pensjonijiet u fil-Children's Allowance u l-mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja. Intant, il-pubbliku ħeġġeġ jaċċessa s-sit elettroniku li fih hemm il-lista bil-prodotti kollha mdaħla f'din l-inizjattiva kif ukoll il-ħwienet li qed jipparteċipaw fiha imqasma bil-lokalitajiet madwar Malta u Għawdex.